Kważi tliet xhur wara li l-Parlament illeġiżla dwar il-kannabis medicinali, din il-mediċina se tkun disponibbli fl-ispiżeriji bir-reċetta tat-tabib fi żmien ftit tal-ġimgħat oħra. Dan stqarru ċ-ċermen tal-Awtorità tal-Mediċin il-Professur Anthony Serracino Nglott li f'intervista ma' dan l-istazzjon saħaq li l-mediċini li se jaslu se jkunu bil-marka magħrufa bħala EU-GMP li tfisser il-kannabis mediċinali saret bi prattiċi tajbin skont livelli Ewropej. Il-prodotti li issa ġew awtorizzati li jistgħu jiġu importati f'Malta u li wieħed minnhom naħsbu li jista' jasal fissu fi żmien ftit ġimgħat oħra, nisperaw, huma kollha manifatturati taħt EU-GMP, jiġifieri huma għalina huma tal-kwalità li hi esiġenti ħafna li tlabna li tkun. Konxu mill-fatt li hawn prodotti tal-kannabis mediċinali mhux ta' kwalità tajba u ammont limitat ta' prodotti ta' kwalità għolja, il-professur Serracino Nglott saħaq li l-Awtorità Maltija tal-Mediċini i kapaċi tiċċertifika l-prodotti tal-kannabis mediċinali li jidħlu minn barra fosthom mill-Olanda. Proċess li qed jintuża biex iħajjar dawn il-kumpaniji jissupplixxu lil pajjiżna b'dawn il-prodotti. Per eżempju nofrulhom lill-kumpaniji li huma interessati li jesportaw il-Malta u anke dawk li huma interessati li qudiem jimmanifatturaw Malta li aħna stess l-awtorità tagħna avolja r-risorsi tagħna huma limitati li nagħmlulhom spezzjoni tal-post tagħhom u naraw li dan jilħaq EU-GMP u jekk jilħaq ir-rekwiżiti kollha li huma kif għedna stringenti ħafna, aħna noħorġu dan iċ-ċertifikat li mbagħad ikun validu fl-Ewropa kollha. Tul l-intervista l-professur Serracino Nglott saħaq lil l-Awtorità tal-Mediċini tħares li mhux biss il-prodott li ġej ikun ta' kwalità, imma anke l-proċess li bih ikun sar il-prodott ikun tajjeb. Spiega li fost l-oħrajn hemm li l-prodott ma jkunx miss ma' pestiġidi jew fih metal. Qal ukoll li fil-waqt li ħadd ieħor għadu se jibda jilleġisla biex idaħħal il-kannabis mediċinali, pajjiżna huwa pionier f'dan il-qasam. F'dan il-kuntest qal li dan jabbi lil Malta b'responsabilità akbar, iżda fl-istess waqt pajjiżna se jkun ċentru t-eċċellenza li jattira kumpaniji rinomati biex jiġu joperaw f'pajjiżna u jipproduċu l-kannabis mediċinali hawnhekk. Eħe, qed jiġbed ħafna interess. Ma nkunx nesaġera jekk ngħid li kważi l-kumpaniji kollha maġġuri li jipproduċu l-kannabis għandhom interess. U meta nsaqsuhom għalfej, waħda minn domandi li nħobb nsaqsihom, ma speċi għalfej ġejjin Malta. Ma tarx għandna art, ma ħniex nofrulkom xi kondizzjonijiet wis aħjar minn ħadd ieħor u invariabilment kollha jgħidulek għax ir-reputazzjoni li ġa qed tikseb Malta bit-tip tal-liġijiet li għaddit.